Il-weda ta' sptarijiet state of the art taħt it-tmexxija ta' Stewart, il-weda ta' pilloli bxejn għall-anzjani kollha, il-weda ta' sptar ġdid minflok Monte Carmeli. Weda wara l-oħra li kollha kemm huma kienu fil-manifesti tal-Labor, iżda wara 9 snin sħaħ dawn baqgħu fuq l-iskaffa. Mhux dal-aħħar baġit ġifieri ta' twettq żgur kienet ta' qabel u ma twettqux biex ma ngħidlekx li semmit ukoll fil-kampanja elettorali tal-leadership, mhux kampanja elettorali tal-elezzjoni, tal-leadership dak iż-żmien bej Mr. Fern u ġifieri ukoll ma twettqitx. Kienet din ir-reazzjoni tal-membri tal-MUMN li brabja kbira ma jistgħux jemmnu li l-Labor wedhom ħafna affarijiet iżda jew m'għamel xejn dwarhom jew għamel l-oppost, mod speċjali fejn jitlu l-isptarijiet ta' Stewart Healthcare. Jien ta' Stewart daqskemm l-MUMN kienet favur tagħha 7 snin ilu għaliex kienu dendlunna l-karrotta li ħajbqa' kollox kif inhu imma l-bini ġej state of the art bejn il-membri tagħna ħajbqa' kollox kif inhu. Mhux se jitilfu xejn imma ħajħadmu ġol bini state of the art. Ġifieri issa ndunajna dik il-karrotta waqt il-maskla u daqskemm konna favorihom dak iż-żmien illum kontrihom. Flaqa ma' 3 kelliema tal-Partit Nazzjonalist tas-Saħħa u x-Xogħol, Stephen Spiteri, Ian Vassallo u Ivan Castillo issemmiet ukoll il-weda ta' mediċini bxejn għall-anzjani tal-fuq minn 80 sena, weda oħra li wkoll baqgħet fuq l-iskaffa. Ħafna kondizzjonijiet fejn għandek illum portata kbira ta' nies qed jixxu l-pilloli minkejja l-wedid li dawn kellhom jiġu indirizzati. Issemma wkoll kif pajjiżna spiċċa bħal tallab għad-donazzjoni ta' maratoni ġbir ta' fondi ma jaqtaw xejn. Fondi tal-Community Trust Fund li suppost l-għana ewlieni tagħhom kellha tkun għal min vera bżonn li qed jitsupprixxu mal-baġġett tas-saħħa ishom ġew parti mill-baġġett tas-saħħa miljuni kbar minnhom ma narijx ġusta. Mhux qed ngħidlek ma mhix bħala kawża imma l-fond tal-Community Trust Fund li propja skop tagħhom ħadajjin għal minnu veru fil-bżonn għandu bżonn għajnuna fejn fil-ħajja sfortunatament isu għalula. L-MUMN saħet li l-Gvern għandu jibda jieħu azzjonijiet biex pajjiżna jkollu l-aqwa servizz tas-saħħa fosthom il-weda ta' outpatients ġdid filwaqt li attira infermiera ġodda u ħafna oħrajn li ħarġu mill-professjoni jew marru jaħdmu barra minn pajjiżna.